Il-contact tracing qed ifalli u bin-numri dejjem jiżdiedu tal-każi attivi tal-COVID-19 qed jibqgħu jikbru d-diffikultajiet fuq il-frontliners fis-saħħa, l-għalliema u l-istudenti fl-edukazzjoni. Dan huwa ferm il-bogħod mill-istampa li qed jipprova jpinġi l-Gvern. Hekk intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet li kienet indirizzata mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Stephen Spiteri u mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni Clyde Puli. Stephen Spiteri qal li rridu naħdmu biex intaffu l-imxija tal-virus għaliex in-numri dejjem jikbru huma ta' tħassib u qed iħallu riperkussjoni kbira fuq is-settur tas-saħħa, il-frontliners u speċjalment l-isptar li mhux qed ilaħħaq. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista qed jappella biex jitlaqqa b'urġenza il-Kumitat Parlamentari għas-Saħħa. Stephen Spiteri qal li jeħtieġ trasparenza fil-programm tal-vaċċinazzjoni biex ħadd ma jaqa' lura, jiġi diskriminat jew jinqabes speċjalment il-persuni vulnerabbli. Dan wara li matul il-jum Net News vela li hemm persuni mhux vulnerabbli li qed jirċievu appuntament għat-tilqima. Importanti li jkun hemm trasparenza, effiċjenza, sejjaħtilha jien u prioritajiet. Aħna nafu li din il-marda tal-COVID tolqot lil minnu vulnerabbli, minnu marib xi mart oħrajn, min għaddej minn xi kura għal-marda tiegħu u għalhekk iva rridu naraw li dawn il-persuni vulnerabbli u l-anzjani tagħna li rajna li bażikament għandek l-imwiet jolqtu l-aktar il-dawn l-age groups ikunu mħarsa minn tal-bidu. Fil-fatt il-protokoll tal-Gvern kien jindirizza dawn l-etajiet, però qed ninnutaw bil-menti, b'telefonati, b'esperjenzi tagħna ta' nies li nafuhom illi hemm nies li waqgħu lura li forsi nqabżu wkoll illi daw jistħoqilhom li jiġu indirizzati bi priorità għax inkella jistgħu jiġu effettwati b'mod negattiv għal saħħithom. Min-naħa tiegħu Clyde Puli qal li minkejja nuqqas ta' pjan u organizzazzjoni mill-Ministeru tal-Edukazzjoni, l-edukaturi għamlu sforz kbir biex l-iskejjel setgħu jiffunzjonaw tajjeb. In-numru dejjem jiżdied tal-każi attivi qed ikompli jaffettwa l-iskejjel ukoll bżieda fil-każi u kwarantina l-għalliema u l-istudenti u dan ukoll minħabba li l-contact tracing falla persuni li jirċievu li qegħdin fuq kwarantina mandatorja meta suppost li bdewa jiem qabel. Imħasbin illi l-contact tracing hemm min qed jirċievi biex jgħidulu inti qed iċemplu llum mill-ġimgħa li għaddiet kont suppost kwarantina. Mill-ġimgħa li għaddiet. Mela ara kemm komplejt ferrixt. Ara kemm ferrixt mallem oħra, ara kemm ferrixt ma' tfal oħrajn. U għajdli dawk it-tfal illi għandhom familji li huma vulnerabbli. Dawk illi għandhom għamu missierhom b'negozju illi ma jistawx. Ifallu jista' jkun mix-xogħol tagħhom. Huwa qal li fejn jidħlu l-iskejjel jeħtieġ li jkun hemm pjan ċar min-naħa tal-Gvern dwar l-eżamijiet u l-assessjar tal-aħħar tas-sena, sistema b'saħħitha tar-remote learning jekk ikun hemm bżonn, linji gwida jekk jiġu biex jagħlqu l-iskejjel minħabba żieda fil-każi u kif se jiġi indirizzat in-numru tal-assentejiżmu fil-klassijiet.